Issa li hemm qbil fuq il-pjan ta' investiment propost mill-Kummissjoni Ewropea, huwa importanti li dan ma jaqax f'idejn il-burokratiċi. Sostna dan il-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat meta nhar il-ħamis kien qiegħed jattendi l-Kunsill Ewropew. Huwa proġett politiku għandu jkun hemm l-analiżi ekonomika, l-analiżi ta' business, ma wkoll għandu jkun hemm l-analiżi politika. Għax jekk nanalizzawhom biss mill-lat ta' kemm huma kummerċjalment vijabbli l-affarijiet aktar kieku jagħmilhom il-privat waħdu m'għandux għalfejn l-ebda gvern joqgħod jidħol fihom. Il-Prim Ministru sostna li għandu jkun proċess ċar li bih jintażlu l-proġetti. Dan biex pajjiżi fil-periferija u żgħar bħal Malta ikollhom garanzija li ma jitħallewx barra. Il-Prim Ministru fisser kif f'pajjiżna bħalissa m'għandniex bank ta' żvilupp u għalhekk għandha tibda ssir il-ħidma biex dan jitwettaq. Joseph Muscat kompla jispjega li bħalissa hemm pajjiżi li qed isostnu li jekk pajjiż jitfal flus fi proġetti bħal dawn m'għandhomx jgħoddu mad-defiċit tal-pajjiż. Ma setax jonqos li jirreferu wkoll għal uħud mill-proġetti proposti minn Malta fosthom dak tal-breakwater f'Marsamxett. Il-Prim Ministru qal li dan joħloq qatt impjiegi u jżid il-possibilità ta' berz, postijiet fejn jistgħu jinżammu l-jottijiet u li hawn nuqqas kbir tagħhom fil-Mediterran. Żied jgħid li l-post fejn qed jiġi propost dan il-proġett se jirriġenera u jagħti wkoll valur aħjar lil proprjetà f'Taslima u l-inħawi tal-madwar. Fuq l-aktar proġett ambizzjuż li qed jiġi propost minn Malta, dak tal-monorail b'investiment ta' 1.4 biljun euro, Joseph Muscat qal li bħalissa għadhom qed jiġu mistħarġa l-possibilitajiet kollha għal dan il-proġett. Fi kliem il-Prim Ministru dan il-pjan ta' investiment propost mill-Kummissjoni Ewropea huwa pjan li ma tistax tkun kontrih, speċjalment minħabba l-fatt li dan il-pjan se jkun iffinanzjat minn sorsi ġodda.